Il-President tal-Istati Uniti Donald Trump ma nstabx ħati fil-proċess għall-impeachment tiegħu wara l-vot sinifikanti li ttieħed fis-Senat ta' Washington. Is-Senat li huwa mmexxi mir-Repubblikani alleati ma' Trump ivvutaw biex jaqgħu l-akkużi li l-President kien abbuża mill-poter għall-gwadann politiku. Vot ieħor ma jsibx lil Trump ħati dwar attentat biex ifixkel il-ħidma tal-Kungress. Ir-riżultati tal-voti jfissru li Donald Trump se jkompli jmexxi lill-Istati Uniti sal-elezzjoni għall-Presidenza Amerikana li ssir f'Novembru ġej. Intant, intemm bħalma kien mistenni it-tentattiv tad-Demokratiċi fl-Oppożizzjoni biex ineħħu lil Trump mill-poter wara xhur ta' disgwit u tensjoni li żiedu s-sens ta' firda fost Amerikani. Id-Demokratiċi f'Diċembru akkużaw lil Trump dwar abbuż tal-influenza biex iwettaq pressjoni fuq l-Ukranja bilan li din titfa' f'dawl ħażin lil Joe Biden, il-veteran Demokratiku li jista' l-qudiem jisfida lil Donald Trump għal White House. Intant l-aħħar żviluppi kkonfermaw li Donald Trump issa sar l-ewwel President Amerikan li qed ifittex mandat ġdid ta' poter wara li kien suġġett għal proċess ta' impeachment. Kienet il-Kamra tar-Rappreżentanti mmexxija mid-Demokratiċi li approvat l-artikli tal-impeachment fit-18 ta' Diċembru li għadda. Dawn il-proċessi ta' impeachment jippermettu biex il-Kungress bħala sezzjoni tal-Gvern Amerikan li jfassal liġijiet irressaq lil presidenti għal dan it-tip ta' skrutinju u fejn l-azzjonijiet tal-Presidenti in kwistjoni jkunu analizzati bir-reqqa. Il-każ ta' impeachment huwa wieħed rari u jinvolvi l-proċess politiku aktar milli wieħed kriminali. Is-Senat permezz ta' dan il-vot storiku issa ddeċida biex ma jwarrabx lil 45 President tal-Istati Uniti mill-poter b'konnessjoni mal-akkużi relatati għal mod kif huwa kien ittrattat mal-Ukranja. Li kieku nstab ħati mill-akkużi miġjuba kontra tiegħu, Donald Trump kien ikollu jċedi l-poter lil Viċi President Amerikan Mike Pence. Donald Trump li qed jipprova jikseb mandat ġdid ta' 4 snin fil-elezzjoni ta' 3 ta' Novembru dejjem ċaħat li jagħmel xi ħaġa ħażina u li l-akkużi kontra tiegħu kienu kollha qlajiet biex jagħmlu l ħsara.